Inselmulkom mill-Arti Mqazza, dalodu morna żjara sabiħa fil-Bażilika tal-Annunzjazzjoni f'Nażaret, il-mument kommoventi mhux biss fil-qudies imma anke l-ispjega tan dettaljata ta' Fader Twani li juritna din il-Bażilika kbira li propjament ħares l-ar li kienet parti mid-dar ta' Marija ta' Nażaret u ta' Giuseppi u li fija l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Marija kellha tkun Alla, il-mument meta l-mulej isir bniedem. U li aħna nċelebraw fil-25 ta' Marzu bħala l-festa tal-inkarnazzjoni, il-mulej li jsir bniedem għalina, 9 xhur qabel it-twelid tiegħu qabel il-milied. Qegħdin hawnhekk fuq il-Muntanja Tabor, warajna hemm il-Bażilika imponenti ta' Barluzzi li Fader Twani għallinna kważi ħajtu kollha, għaliex kien arkitett importanti li għamel ħafna bażiliċi knejjes sbieħ fis-seklu 20 biex jikkommemora il-postijiet eżies għalina l-insara. Fosthom hawnhekk fuq il-Muntanja Tabor il-mument ta' trasfigurazzjoni. Nieħu l-opportunità biex insellem il-parroċċjani tiegħi ta' fejn noqgħod il-parroċċjani ta' Ħallija fil-fatt qed idoqqu l-qnipel ukoll biex insellmulhom tajjeb. Imma wara hawnhekk din iż-żjara qabel ma ninqilgħu bix-xemx semmorru kana u ħdejja għandi ż-żewġ koppji miż-żewġa li huma parti mill-grupp ta' żgħażagħ tagħna se jintroduċi lilhom infushom. Fakruni x'isimkom u minn fejn intom. David u Luisa. Kemm ilkom iż-żewġin? Sena, għana sena issa. Sena u seġġeddu mhux il-wedit tal-Mammudija dawk fil-Ġordan taż-żwieġ fil-Fkana fejn Ġesu biddel l-ilma f'inbit biex koppja li kien spiċċalhom l-inbit ikomplu jifirħu ma' wkoll jagħtina dan is-sinjal kbir ta' trasfigurazzjoni oħra li l-ilma jsir inbit. U hawnhekk hawn koppja oħra, Manuel u Victoria, minn fejn intom? U kemm ilkom iż-żewġin? 7 xhur u wkoll se jġeddu il-wedit tal-żwieġ, tas-sagrament ta' żwieġ f'Kana tal-Galilija fejn se jmorru minn hawn ftit ieħor. Aħna nixtiequ nsellmu lil miż-żewġin kollha, liż-żgħażagħ kollha it-trasfigurazzjoni tal-mulej turina l-mulej fi żbuħija tiegħu biex aħna meta jkun hemm il-mument tas-salib ma naqtgħux qalbna, nagħmlu kuraġġ għalhekk insellmu wkoll lil dawk li forsi qegħdin f'mument ta' diffikultà u nfakruhom lil mulej bil-qawwa tiegħu jaf ukoll jagħtina faraġ kbir. U ħafna żgħażagħ oħrajn hawn żagħżugħ mill-Indja. What's your name? Janice, okay? Qed ikollu diffikultà jifhem kollox bil-Malti, imma qed nagħlmuh mhux kliem ħażin, kollox kliem tajjeb qed nagħlmuh. U hawnhekk ukoll barra Patri Twani għandna tnejn iż-ħażebbuċ. All right, waqalek il-fliexkun tal-ilma, inti Rejfil jekk qed nipprova nisma' nitgħallem u inti? Ala, intom mit-tnejn, inti minn fejn inti? Mill-Mosta. Mill-Mosta, u kemm hawn mill-Mosta grazzja Alla. U għandna wkoll il-Mark Anthony jekk minn se jiżbal. Minn fejn inti Mark Anthony? Minn Ħażabbar, ġifieri għandna wkoll minn Ħażabbar. Inti minn fejn inti, Sinjorina? Mill-Mosta. U Ben insomma l-lider li ħortana qed jikabbar id-djaqna x'dal-waqt jiżżewweġ ukoll ġifieri. Nawguralkom u l-paċi magħkom. Narawkom għada, paċi magħkom, imxu ħamra u l-veduta.